Konxju tal-pis li jġorru l-pazjent u l-raba tagħhom, il-Gvern se jkompli jdaħħal dejjem iżjed mediċini ta' kontra l-kanċer fil-formularju tiegħu. Ta' dettalji dwar dan il-Ministru Chris Fearne fit-tnedija ta' xahrejn konsultazzjoni għal pjan nazzjonali ġdid għal kanċer f'pajjiżna. Nkunu qegħdin nżidu mediċini ġodda għal pazjenti tagħna li batu bil-kanser, fil-fatt diġà bdejna minn din is-sena stess nżidu mediċini ġodda biex sa l-ewwel sentej u nofs snin ta' dan il-pjan li huwa pjan ta' 5 snin, nkunu diġà daħħalna l-mediċini kollha li għandhom bżonn il-pazjenti tagħna għall-kura tal-kanser. Fil-ġimgħat li għaddew fil-formularju tal-Gvern iddaħħlu 3 mediċini ġodda kontra l-kanċer u fil-ġimgħat li ġejjin se tiddaħħal sistema ġdida biex ikun trattat il-kanċer tal-urinary bladder fosthom bl-użu ta' Matomycin C f'doża ġdida kif ukoll apparat u aċċessorji ġodda. Il-Ministru Fearne spjega kif barra minn hekk se tiddaħħal ukoll id-doxorubicin mediċina għal kanċer avvanzat fil-fwied u l-enzalutamide għal kanċer tal-prostata. Intant il-Pjan Nazzjonali għal kanċer iħares li jkompli jibni fuq dak li diġà nkiseb bi priorità ewlenija tkun il-prevenzjoni dan hekk kif it-tnaqqis ta' obeżità, xorb alkoholiku eżaġerat u tipjib jista' jfisser inqas kanċer u mart ieħor. Barra minn hekk se jissaħħaħ l-aspett ta' riċerka bit-twaqqif ta' Fondazzjoni għar-Riċerka Nazzjonali dwar il-Kanċer u sħubija ma' pajjiżi u ċentri oħrajn mal-Ewropa. Biex nkomplu nagħtu sem tagħna anke fir-riċerka, mhux biss biex pazjenti madwar l-Ewropa kollha jibbenefikaw anke minn studji Maltin, imma biex ikollna anke riċerka dettaljata dwar il-pazjenti Maltin li mbagħad inkunu nistgħu niżviluppaw kuri u sistemi speċifikament għall pazjenti tagħna. Pajjiżna kull sena ssir dijanjosi ta' madwar 1800 każ ta' kanċer, numru li hekk kif in-nies qed tgħix iżjed mistenni jkompli jitla'. Saħansitra l-kanċer iwassal għal madwar terz tal-imwiet f'pajjiżna. Għaldaqstant il-Pjan Nazzjonali qed jitfassal bilan li jkollna prevenzjoni aħjar, dijanjosi iktar kmieni anke permezz ta' iktar taħriġ lil professjonisti mediċi, trattament aħjar u kwalità ta' ħajja aħjar għal pazjenti tal-kanċer u l-qraba tagħhom. Il-konsultazzjoni dwar il-pjan għal kanċer tagħlaq fl-aħħar ta' April.